3 ta' Mejju, San Filippu u San Ġagbu, apostli li għexu fl-ewwel seklu. San Filippu kien minn Betsajda fuq ix-xatt tal-għadira ta' Ġenezzaret. Kien wieħed mill-ewwel apostli ta' Ġesu. Kien miżżewweġ u kellu xi wlied bniet. Kif sar jaf Ġesu billi xtaq li ħabibu Natanajel jieħu sehem fil-ferħ li kien ħass, mar sab lil dan sieħbu qallu: sibna dak li Mosè fil-liġi u l-profeti kitbu dwaru, Ġesu ta' Nażaret. Kollu maġġeb, Natanajel qallu: tista' minn Nażaret toħroġ xi ħaġa tajba? Filippu wieġbu: ejja u wara. Dak akkumpanja lil Filippu u Natanajel sar wieħed mid-dixxipli ta' Ġesu. Ġwanni kapitlu 1 versi minn 43 sa 46. Jerġa' jissemma fil-miraklu ta' tkattir tal-ħobż. Meta Ġesu kif ra folla kbira miġbura madwaru, staqsa lil Filippu: mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom x'jieklu? L-Evanġelista jgħid li dan qalulu biex jippruvah għax hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu wieġbu: 200 dinar ħobż ma jkunx biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu ftit. Ġwanni kapitlu 6 versi minn 3 sa 9. Waqt li Ġesu kien qed jagħmel l-aħħar ċena mal-apostli tiegħu, Filippu talab lil Ġesu: Sinjur, urina lill-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu: ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix? Min ra lili ra lill-missier ukoll. Kif tgħiduli urina lill-missier? Ma temmenx li jiena fil-missier u l-missier fija? Ġwanni kapitlu 14 versi minn 8 sa 9. Jingħad li wara inżur l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli nhar il-Pentekoste, San Filippu mar ixandar l-Evanġelju fl-Asja iż-żgħira, akkumpanjat minn uliedu xebbiet. Miet maqtul fil-Friġja. Ġagbu imsejjaħ iż-żgħir kien iben Alfew jew Klopa u Marija, waħda min-nisa li kienu jimxu wara Ġesu. U ħu San Ġuda Taddew, jissejjaħ iż-żgħir jew għax kien iżgħar fl-età mill-apostlu ieħor bl-istess isem magħruf bħala Ġagbu l-Kbir, jew inkella għax kien magħżul apostlu warajh. U maħsub li kien qarib ta' Ġesu, kien raġel ġust li nħatar l-ewwel isqof ta' Ġerusalemm. Littra fit-Testament il-Ġdid imsejħa ta' San Ġagbu jingħad li nkitbet minnu fis-sena 47 u kienet aktarx indirizzata lil knejjes tas-Sirja li l-membri tagħhom kienu ġew diskriminati u persegwitati minħabba twemmin ġdid tagħhom. San Ġagbu sofra l-martirju fis-sena 61 billi tefawh miċ-ċin tat-tempju u billi ma mietx mill-ewwel ġie imħaġġar u maqtul bid-daqqiet. Bħal fil-każ tal-apostli l-oħra, naraw f'San Filippu u San Ġagbu bnedmin li saru il-ġebel tal-pedament tal-Knisja. U dan ifakkarni għal darb'oħra li l-qdusija u l-appostolat huma kompletament don ta' Alla u mhux kisba umana. Il-qawwa kollha hija l-qawwa ta' Alla, anki l-qawwa tal-libertà tal-bniedem li taċċetta d-doni tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Sammarija sa truf l-art. Atti kapitlu 1 vers 8. Ġesu qal lil Filippu u lill-oħrajn: l-ewwel kummissjoni tagħhom kienet li jkeċċu l-ispirti mniġsa, ifejqu l-mart, iħabbru s-saltna. Talmu gradwalment
li dawn il-mirakli esterni kienu sagramenti ta' miraklu akbar li jseħħ ġewwa fihom u fil-qlub tan-nies, is-seta divina li tħobb bħal Alla. Qari mit-Trattat ta' Tertuljanu Saċerdot fuq il-kundanna tal-eretiċi bit-titlu Il-Predikazzjoni Apostolika. Sidna Ġesu Kristu meta kien fostna fid-dinja għalinna hu stess u minu u x'kien minn dejjem, x'kienet ir-rieda tal-Missier li juġi biex jagħmel u x'kienu l-ordnijiet li juta lill-bnedmin. Dan qalu jew quddiem kulħadd lill-poplu kollu, jew lid-dixxipli tiegħu waħedhom li minnhom għażel l-aqwa 12 u ridhom jibqgħu miegħu għax rid jibgħathom biex jgħallmu lid-dinja kollha. Wieħed minn dawn it-12 telqu, Ġesu qabel ma reġa' marant missieru wara li qam mill-imwiet, ordna lil-11 l-oħra biex imorru fid-dinja u jagħmlu dixxipli mill-ġnus kollha u jagħmduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Minnu fih l-Apostli, kelma li tfisser il-mibawta, tefgħu ix-xorti u għażlu lil Mattija bħala 12 il-wieħed flok Ġuda. Dan għamluh bis-seta tal-profezija li hemm f'wieħed mis-salmi ta' David. L-Ispiritu Santu mlihom bil-qawwa kif kien wedhom Kristu ħajkunu jistgħu jitkellmu u jagħmlu l-ġubijiet. Huma xandru l-fidi f'Ġesu Kristu l-ewwel nett fil-Ludija, waqfu l-knejjes u mbagħad xterdu fid-dinja u xandru l-istess talim u l-istess fidi lill-pagani. Huma waqfu f'kull belt knejjes oħra li minnhom inxterdet iż-żerriegħa tal-fidi u t-talim fi knejjes oħra u għadha tinxteret biex jitwaqfu knejjes iżjed. Bis-saħħa ta' dan, dawn il-knejjes ukoll huma apostoliċi bħala frija li ħarġu mill-knejjes imwaqfa mill-Apostli. Kull ħaġa maħluqa hi bil-fors marbuta mal-bidu tagħha. Hekk ukoll dawn il-ħafna knejjes huma marbuta mal-ewwel waħda li waqfu l-Apostli li minnha ġew l-oħrajn kollha. Għalhekk huma kollha ewlenin u kollha apostoliċi għax kollha huma miġbura f'waħda. Xhieda ta' din l-għaqda waħda bejniethom hija r-rabta tas-slim, l-isem ta' aħwa li jingħata lill-insara kollha, il-laqgħa mill-qalb li jagħmlu lil xulxin. Dawn huma jeddijiet li ma hemmx raġuni oħra għalihom ħli fir-rabta tal-insara kollha bejniethom fl-istess sagrament li l-koll irċevew. Il-verità li xandru l-Apostli, jiġifieri dik il-verità li jurihom Kristu, m'għandix tiġi ippruvata b'mod ieħor ħli f'permezz tal-istess knejjes li l-Apostli stess waqfu biex xandrulhom il-verità sew bil-kelma ta' fommhom u sew mbagħad bil-kidba. Il-mulej qal ċar, baqali ħafna ħwejjeġ xi ngħidilkom, imma għalissa ma tifilħux terfawhom. Imma mbagħad żied jgħid, meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità, imexxikom lejn il-verità kollha. Dan il-kliem wera li xejn ma kien se jibqa' moħbi minn dawk li l-Ispirtu Santu kien se jmexxihom lejn il-verità kollha skont il-weda tiegħu u ta' bilħaq il-weda seħħet għax l-Ispirtu Santu niżel tas-sew kif jurina l-atti tal-Apostli. Fl-aħħar nett nistiednek tirrifletti dwar din is-silta mill-Ittra ta' San Ġagbu, kapitlu 1, versi minn 12 sa 15. Ħin il-bniedem li jistabar fit-tiġrib, għax wara li jkun qeleb it-tiġrib, jaqla il-kuruna tal-ħajja lil mulej wiegħed lil dawk li jħobbuh. Waqt li tkunu mġarbin, araw li ħadd ma jgħid Alla hija tiġarrabni, għax Alla ma jistax jiġġarrab għal ħażin u anqas mhu se jġarrab lil ħadd, għax kull bniedem imġarrab jinġibed u jitħajjar mill-passjoni tiegħu stess. Imbagħad il-passjoni meta tnissel tilet id-dnub u d-dnub meta jilħaq il-milja tiegħu iġib il-mewt.
talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, Inti mlina bil-ferħ f'din il-festa li nagħmlu ta' kull sena f'ġieħ l-Apostli San Filippu u San Ġagbu. Bit-talb tagħhom għatina li nissieħbu ma' ibnek fil-passjoni u l-qawmin tiegħu mill-imwiet biex ikun jistħoqilna narawk wiċċ imwiċċ għal dejjem fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.